reġa sabaħ jamulejja natikom merħba di ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-la l-Missier laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum il-Knisja qed tagħmel it-tifkira ta' Sant Ignazju ta' Loyola, il-fundatur tal-Ġiżwiti. Waħda mill-motivi għaliex Sant Ignazju waqqaf l-ordni tal-Ġiżwiti jgħid jekk jirnexxilna nevitaw dub wieħed inkunu diġà ilħaqna l-iskop qaddis. Issa l-Ġiżwiti bit-tagħlim tagħhom profond għamlu ħafna ġid. U llum ukoll hija l-festa ta' nistgħu ngħidu tal-Papa, għax il-Papa Ġiżwita u allura kien marbut ħafna mal-fundatur tagħhom. Biex niċċelebraw kif jixxaq dawn il-misteri, illum nitolbu maħfra ta' meta il-kelma talla ma smajniex biżżejjed. Fratelli, sorelle, riconosciamo i nostri peccati ogni talvolta che non abbiamo accolto la parola di Dio che possa portare i frutti di bontà. Nistqal Alla li jista' kollox u li l-komuti li jingħaddi ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamid u billi ħallejt birijiet tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqazza Marija dejjem Verġni il-mulejja Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Quddisa din nofruha għal Ruħ Marija u Karmelo Grima. Nitolbu. U Alla, inbat lill-Knisja tiegħek lil Sant Ignazju ta' Loyola biex jaħdem għat-tixrid tal-akbar glorja ta' ismek. Għamel li jkollna l-għajnuna tiegħu u nħabilku bħalu fuq l-art, ħalli niksbu miegħu il-premju tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari minn ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè dar u niżel minn fuq il-muntanja biż-żewġ twavel tax-xhieda f'idejh, miktuba minn naħa u minn oħra. It-twavel kienu xogħol Alla u l-kitba kienet kitbet Alla minn xuqa fuq it-twavel. Malli Ġoswe sama lata n-nies qal lil Mosè hemm ħoss ta' xi taqbida fil-kamp. Iżda Mosè wieġbu, mhux ħoss l-ajjat ta' rebħa, mhux ħoss l-ajjat ta' telfa, imma l-ħoss ta' għana li qiegħed nisma'. Malli qorob lejn il-kamp u ra l-oġol u s-sfin, Mosè xel bil-korla, tajjar it-twavel minn idejh u kissirhom taħt il-muntanja. U qabat l-oġol li kienu għamlu u ħarqu fin-nar, saħqu sakemm għamlu trab u ħaltu mal-ilma u sqieħ lill-uliet Iżrael. U Mosè qal lil Aaron, x'għamillek dan il-poplu biex ġib din il-ħtija kbira fuqu? Aaron wieġeb, tixerx bil-qilla Sidi, intaf li dan il-poplu hu miġbud għal ħażel. Qaluli, għamlilna l-lat li jimxu qudiemna, għax dan Mosè, il-bniedem li tellana mill-Eġittu, ma nafux sar minnu. U jinettilhom, min għandu xi debb jinżow u jagħtihuli. Imbagħad jintfajtu fin-nar u ħareġ dan l-oġol. L-għada Mosè kellem lill-poplu qallu, għamiltu dnub kbir. Issa nitlaħ dejn il-mulej għandi mnejn naqlalkom il-mafra. Għalhekk Mosè
reġa mar ant il-mulej u qallu, dan il-poplu għamel nugbi, għax għamlu Alla tad-deb. Issa, jekk tittaħfrilhom, aħfrilhom, imma jekk ma taħfrilhomx, ħassarni mill-ktieb li inti ktibt. Il-mulej wieġeb lil Mosè, mill-ktieb tiegħi inħassa lill-bniedem li jidneb. Mur issa, mexxi lill-poplu għalfejn qedtlek. Ara, l-anġlu tiegħi jimxi quddiemek iżda jasal jum meta nżurhom u nikkastighom għal nubietom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Roddu ħajr lill-mulej għax hu tajjeb. Roddu ħajr lill-mulej għax hu tajjeb. Għamlu oġo ħdejn il-oreb. Qiemu xbija tal-metall imdewweb. Bidlu l-Alla il-glorja tagħhom ma' xbija ta' gendus jiekol il-ħaxix. Roddu ħajr lill-mulej għax hu tajjeb. Unsew l-Alla li salvhom, li għamel ħwejjeġ bar fl-Eġittu, eġubijiet fl-art ta' Ħam, ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-qasab. Roddu ħajr lill-mulej għax hu tajjeb. Kien għamel il-ħsieb li jeqridhom li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex jiberdu u ma jqridhomx. Roddu ħajr lill-mulej għax hu tajjeb. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Għaxrit il-missier willidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott ta' ħlejjaq tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu ġab lil-folla il-parabola oħra u għalilhom. Is-saltna ta' smawiet tixbaħ liż-żerrija ta' mustarda li wieħed raġel kien qabad u żera fil-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq l-iżgħar waħda fost iż-żriera. Iżda meta tikber kull akbar waħda fost il-ħxejjex u ssir siġra, hekk li l-asafar tal-ajru jiġu ibejtu fil-frijaj tagħha. Għalilhom parabola oħra. Is-salda ta' smawiet tixbaħ lil ftit ħmira li waħda marra tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan tqieq sa ma tkun oliet l-aġina kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli n-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellemhom biex hekk isseħħ dak li kien jgħid permezz tal-profeta meta qal: niftaħ fommi bil-paraboli, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa ma titwaqqaf it-twaqqif tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma talla hija dejjem ċara u Ġesu kien ikellem lil-folla bil-paraboli, jiġifieri b'xi storja. U biex tifhimha huwa faċli, però jekk ma jkunx hemm ftit fidi anke l-istorja ma tifhimiex. F'parti oħra tal-Vanġelu Ġesu jgħid inkellemhom bil-paraboli biex jisimgħu u ma jifhmux, biex jaraw u ma jħarsux. Għaliex biex tara is-sinjali ta' Alla hemm bżonn ikun hemm ftit fidi. U liema sinjal għandna ta' Alla għalina li niġu l-quddies ta' kuljum, aħna għandna xorti kbira għax il-mulej jikellemna u jifakkarna li l-kelma tiegħu hija bħal dik iż-żerrija, żgħira imma jekk issib art tajba il-qalb tagħna disponibbli għall-azzjoni tal-Ispirtu,
tagħmel ħwejjeġ kbar. Semmina din iż-żerrija tal-mustarda li żar waħda u mbagħad issir siġra kbira fejn tagħti id-dell u fejn l-asafar jistgħu jagħmlu l-bejtiet tagħhom. Issa aħna nisperaw li ma nagħmlux bħal poplu tal-Alla li smajna fl-ewwel qari illi wara li Alla kien ħarrishom mill-jasar tal-Eġittu għamlu oġel tad-debb flok Alla Jahweh. Issa anki aħna nistgħu nagħmlu Alla fals tagħna minflok il-kelma ta' Alla. U f'liema sens? Is-sens illi jekk nisimgħu il-kelma ta' Alla u nħalluha tagħmel il-frott, aħna ikonna opri ta' tjubija, ta' ħnina, ta' mħabba, ta' relazzjoni tajba ma' dawk li ngħixu fil-qrib ta' kuljum. Hemmhekk nuru li aħna art tajba meta nħallu il-kelma tal-Alla tagħmel il-frott, mhux bħal dak il-poplu li webbes qalbu u biddel lill-Alla. Issa ejjew eżes bieb illi l-qudisa ta' kuljum isa bħal dik li jissaqina dik is-siġra tal-kelma ta' Alla. Għax kuljum għandna possibilità li nisimgħu l-kelma ta' Alla, nifhmuha u jkollna stidina biex inwettquha. Għax Ġesu jgħid ħenjin dawk il-mistid, ħenjin dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jagħmluha fil-fatti. Għalhekk ejjew inħallu l-Ispirtu tal-Alla jaħdem fina. Żgur li ġejna hawnhekk għax nemmnu, żgur li ġejna hawnhekk għax iridu nitolbu xi ħaġa lill-Madonna, għalex le. Imma l-ikbar talba hi li nħallu l-Ispirtu Santu jaħdem fina biex ikabbar fina dik l-imħabba, dik il-tjiba, dik il-maħfra, dik il-relazzjoni tajba mal-oħrajn. Il-mulej jaf aħna x'nixtiequ u jagħtina dak li għandna tassew bżonn. Irresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna u nitolbuh fil-waqt li ntennu. Ijaf mulej mal-poplu tiegħek, ijaf mulej mal-poplu. Għall-Knisja sabiex bl-interċessjoni ta' Sant'Ignazzu tal-Loyola kun fid-dinja preżenza ħajja tas-salta tal-imħabba u l-ġustizzja li Ġesu ġie jinnawgura bil-kelma u bl-eżempju tiegħu nitolbu. Għas-soċjetà tagħna sabiex il-progress ekonomiku u xjentifiku ma jfixkilx milli aħna nkunu nistgħu nfittxu u nippromovu dejjem il-valuri morali, spiritwali u kristjani nitolbu. Maħutna li jħossuhom weħidhom, speċjalment il-morda, abbandonati forsi mill-familjari, u għalhekk sabiex jiftakru li l-mulej ma jinsihom qatt u biex isibu nies solidarji magħhom biex jgħixu faqda miegħek nitolbu. Għalina li ta' kuljum niċċelebraw il-Quddisa biex nemmnu bil-qawwa tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja u jsostni l-attivitajiet u l-proġetti ta' din il-komunità nitolbu. Preghiamo perché la parola di Dio seminata nel nostro cuore possa portare frutti di bontà, di amore, di perdono e di pietà, perché possiamo dare luce a coloro che sono nelle tenebre. Preghiamo, nitolbu. Nixtieq nagħmel talba llum partikolari għal waħda anzjani ta' età venerabbli ta' 120 sena illi ta' kuljum tisma' il-quddisa tagħna hawnhekk dan l-istatal biex tkompli issaħħaħ il-qawwa tagħha fil-fidi fil-mulej u tkun fl-istess ħin ukoll ta' faraġġ u ta' kuraġġ lill-familjari nitolbu.
irresqu wkoll it-talb personali tagħna. Mulej, il-grazzja tiegħek tenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna u d-dawl tiegħek idawwal il-mixja tagħna f'din id-dinja sa ma naslu għandek fejn int tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ikun joġbok mulej dawn id-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fuq dan l-altar fit-tifkira ta' Sant Ignazzu ta' Loyola biex nitolbuk għaddisna fil-verità u s-saħħa ta' dejjem tagħtina l-kuraġġ nimxu warajk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew nradulek ħajr u li nitolbu lilek l-għajnuna tal-barka u t-tifħil Alla ta' dejjem tifsa kollox. Imqanrin minn nif tal-Ispirtu ir-raj qaddis Sant Ignazzu ta' Loyola wassal l-ġnus il-bxara tal-Vanġelu u s-sagramenti tas-salvazzjoni. Għal din is-sinjal tat-tjieba tiegħek mawdin ferħana vuċi waħda mal-anġu l-qaddisin intendu l-innu tal-glorja tiegħek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-oli ta' smawet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej fil-oli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mul. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U roddurek ħajra xoġbuk til-għana għawn u dimek biex naduk. U mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna fl-zawijet
li jimna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jien tażilt għalik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija u Carmelo Grima li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Sant Ignazju tal-Loyola u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mistier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu, missierna li jinti f'ismawek, jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li tritint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħanniex fid-diġrib iżda l-iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-paċi fi żminna, biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw Elena u l-miġġa ta' Salvator tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf Alla li tneħħi d-nubet tad-dinja ħenna lina. Ħarruf Alla li tneħħi d-nubet tad-dinja. Danu Ġesu, danu l-ħarruf Alla li jneħħi d-nubet tad-dinja. Ħejjina aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuna għal ħajja ta' dejjem. If tu algo
Grazzi, Signor Alla, gloria al Misser, l'Eben u l-Spiritu Santu. Nitolbu. Offrejnilek mulej is-sakrifiċċju tal-Ewkaristija, bratta ħajr għal kull ma int għamilt ma' Sant'Ignazzu tal-Loyola. Għatina li dan is-sakrifiċċju wassalna għas-sema fejn infaħru il-kobor tiegħek għall-eternità bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka, ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex tħarisna u speċjalment biex bħala fuq l-eżempju tagħha ngħixu il-kelma ta' Alla ħalli nagħmlu frott ta' tjiba. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek jummek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Misser, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.